Arja ta' sodisfazzjon hawnhekk barra l-Parlament Ewropew fost l-Ewroparlamentari Maltin miż-żewġ naħat kemm tal-Partit Laburista u tal-Partit Nazzjonalista li wkoll kienu sodisfatti għall-aħbar tal-approvazzjoni ta' Tonio Borg. Ħadna wkoll il-kummenti ta' Swoboda li huwa l-kap tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew li wkoll laqa din il-ħatra ta' Tonio Borg. Immedjatament wara l-vot fuq wiċċ l-Ewroparlamentari Maltin der mill-ewwel is-sodisfazzjon kif lan li ħadmu għalih kien intlaħaq. Sodisfatt ukoll kien il-kap tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament Ewropew, Swoboda, li qal li Tonio Borg kien mar tajjeb fis-smieħ tal-ġimgħa li għaddiet. Sostna wkoll li għalkemm kien hemm membri mill-grupp tiegħu li xtaqu lil xi ħadd li kien jitkellem mill-bidu dwar id-drittijiet ta' l-omosessuali u n-nisa. Fil-verità, xorta ħafna mis-Soċjalisti u Demokratiċi ivvutaw għal Tonio Borg. Many of our members voted for him, and it was very clear from the beginning also when I chaired the group meeting to say those who want to vote for him are entitled to vote for him. There is no group line in that sense preventing our members to vote for him. We saved his life in the Commission. And that's okay now. We have a good cooperation with him, hopefully, and he will stick to the principles he declared. Louis Grech, kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, minnaħa tiegħu qal li d-delegazzjoni Laburista mhux biss ivvutat favur, iżda ħadmet biex ikun hemm maġġoranza favur Tonio Borg fil-Parlament Ewropew. Kif wieħed jista' jikkalkula kien hemm numru sostanzjali ta' soċjalisti tal-familja soċjalista li vvotat favur Tonio Borg, għalla volja kien hemm numru oħrajn li kellhom l-oġġezzjonijiet tagħhom. Għalina kienet anke bħala delegazzjoni kienet importanti li Tonio Borg isir għax diġà hemm numru ta' inċertezzi f'pajjiżna darilna li kien wasal iż-żmien li l-kapitlu jingħalaq fuq das-suġġett. Minħa tiegħu Simon Busuttil li jmexxi delegazzjoni nazzjonalista fil-Parlament Ewropew irringrazzja lill-Ewroparlamentari Laburisti tal-ħidma tagħhom. U rebħet ukoll laqda nazzjonali Maltija, delegazzjoni Maltija, is-sitta li aħna konna favur u għamilna l-istajna biex inġibu il-kulħadd favur. U vera li l-Grupp Soċjalista l-biraħ filgħaxija fl-aħħar ħa pożizzjoni aktar kontra, imma jiena nsellem u pubblikament nirringrazzja lin-nies bħal Louis Grech li ħadmu ħafna biex wasalna għar-riżultat tal-lum. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, Anthony David Gatt għal One News minn Strasburgu.